Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ġbarna hawnhekk, eżisuti, għaċ-ċelebrazzjoni ta' din il-Qudiesa ninsabu fis-sitħat tal-Eid. Il-liturġija tal-kelma l-lum tkellimna dwar l-imħabba, din il-kelma tant internazzjonali, kulħadd jaf xi tfisser l-imħabba imma forsi ftit nifhmuha. L-imħabba kif qalilna Ġesu, l-imħabba li tiswilna anke s-sakrifiċċju. Għalhekk bi preparazzjoni għal din il-Qudiesa biex nisemgħu sewwa kif jixraq il-kelma tal-Alla u nirċievu li Ġesu, ejjew narfu ħtijietna u fi-skitt ta' qalbna nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Fakkarkom li l-Qudiesa tal-lum hija b'suffraġġju għar-Roħ Lorenza u Filomena Bonello. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ssieb, bil-kliem u bl-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, għaruf Alla, bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs. Inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li niċċelebraw b'ħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lill-mulej li qam mill-imwiet. U għatina li l-istess emil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Dan kollu nitolbulek permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Xejn daħal Pietru fid-dar ta' Kornelju, dan mar jilqgħu u ntefa' f'riġrejh jagħtih qima. Imma Pietru qajmu qallu, jien bniedem ukoll. Pietru qabad jitkellem u qal, issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares lejn wiċċ ħadd, imma jilqa' lil kull min għandu l-biża' tiegħu u jagħmel is-sewwa, ikun milli poplu jkun. Meta Pietru kien għadu qed jgħid dan, l-Ispiritu Santu niżel fuq dawk kollha li kienu jisimgħuh. Dawk li kienu marru ma' Pietru, Lut li kienu emmnu, staġbu kif Alla sawwab id-don tal-Ispiritu Santu fuq il-pagani wkoll. Għax semgħuhom jitkellmu bl-ilsna u jfaħru l-kobor ta' Alla. Imbagħad Pietru qal, jista' xi ħadd jiġħad l-ilma tal-magħmudija lil dawn in-nies li ħadu l-Ispiritu Santu bħalma ħadni aħna wkoll? U ordna li jitgħamdu fl-isem ta' Kristu. Imbagħad huma talbuh jibqa' l-ftit jiem magħhom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnuż. Ngħidu flimkien il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnuż. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-ħaġeb. Ġibditlu r-rebħa l-leminija tiegħu
u drieħ imqaddes tiegħu ngħidu flimkien il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Ara fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. F'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael ngħidu flimkien il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena ifirħu għannu. Ngħidu flimkien il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, ejjew nħobbu l-xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla u kull min iħobb u imwielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma arafx lil Alla għax Alla hu imħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdieni fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna lil Alla, imma għax ħabna hu u bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-kelma tal-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri iħobbu u aħna niġu u namru għandu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kif ħabni missieri hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi intom tibqgħu f'imħabbti, kif jiena ħarest il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikum u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxejn kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikkmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx x'jagħmel sidu. Sejħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikkmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Nistgħu ngħidu li fil-Vanġelu tal-lum għandna l-qalb tal-fidi tagħna. Ħanoħodkom ftit lura l-ħadd li għadda, ma nafx tiftakrux il-ħadd li għadda l-Vanġelu. Il-Vanġelu tal-ħadd li għadda kien Ġesu jgħidilna li huwa d-dielja. Aħna l-frijej li nagħmlu l-frott. Xi żomm għalli ma taqqatawx minni
għax tmutu. X'jiġifieri tinqata'? Ħadd minna ma jkun jixtieq jinqata' minn Ġesu ovvjament, u ħadd minna ma jinqata' minn Ġesu apposta. Għax nafu kulħadd kważi jemmen li Alla jeżisti. Imma x'iżomm il-ferra tiegħi ħajja. Ġeli kollok siġra jew dilja li ferra tmut u ma tkunx taf għaliex u x'għamel il-bidu jaqtaħħa. X'iżomm il-ferra ħajja? L-imħabba. Illum Ġesu jkellimna fuq din l-imħabba. Jekk jiena niġi l-Knisja, nisma' l-Qudies u ma ngħix l-imħabba, ħammut. Għax għalkemm għadni mwaħħal mad-dilja, il-fidi tiegħi m'iniex ngħixha. Il-fidi tiegħi hija fiera. Ġesu jibda l-Vanġelu tal-lum jgħidilna hekk: kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jien. Ibqgħu f'imħabba tiegħi. Mela l-ewwel ħaġa li lilna u din għandna nifhmuha, aħna maħbubin. L-imħabba talla ma rridux nixtruha billi nġibu ruħna sewwa, ma rridux inħallsu għalija. Kif ħafna minna naħsbu li biex iħobbni Alla irrid ngħix ħajja tajba. Pjuttost ngħix ħajja tajba għax naf li jiena maħbub. L-imħabba tal-iben lejn missier, anke fil-ħajja ta' kuljum. Jiena nobdi u nisma' minn missieri għax naf li jħobbni. Jien nirrispetta l-ġenituri tiegħi għax naf li jħobbuni. Din ġej id-dum biex tiġri fil-ħajja tagħna, meta nkunu tfal ma nifhmuhiex. Mjaf kemm anke jien tajt sħanijiet l-omm u l-missieri. Imma meta tikber tibda tifhem l-imħabba ta' ommok u ta' missierek. Mela, biex nħobbu kif qalilna Ġesu fil-Vanġel illum, rridu nagħmlu esperjenza tal-imħabba. Għamilna esperjenza tal-imħabba ta' Kristu, ta' Alla f'ħajjitna. Naf kemm iħobbni verament Alla lili. Biex nagħmlu din l-esperjenza rridu nirrealizzaw kemm Alla jaħfrilna u dan nagħmluh fis-sagrament tal-qrar. Kemm il-darba nersaq lejn is-saċerdot jiena bl-istess dnub ma jimpurtax, bl-istess difetti ma jimpurtax u Alla jibqa' jaħfirli. Għejdli liema persuna fid-dinja tibqa' taħfirlek għall-eternità għax tħobbok. Għax l-imħabba hija kelma li kulħadd jifhimha fid-dinja, però ftit nifhmu x'inhi l-imħabba. Kif tkellem fuq l-imħabba fid-dinja kollha jifhmuk. Imma x'inhi l-imħabba? X'inhi verament l-imħabba? Aħna nissugraw ħajjitna l-imħabba. Kemm fiż-żwieġ, kemm jiena fis-saċerdozju għax jiena ma jfissirx li ma nħobbx imma ħabbejt lill-Alla u lill-Knisja forsi iktar milli l-imħabba umana. Imma x'inhi verament l-imħabba? Hija riskjuża l-imħabba. L-imħabba tista' tkun passjoni, tista' tkun delikatezza, kultant tibki minħabba l-imħabba. L-imħabba tbeżżek f'ċertu affarijiet għax tibża tħobb, għax tkun meġġajt. L-imħabba hija ferħ, hija ħolm, imma ninsew li l-imħabba hija impenn ukoll din li aħna insejna fil-ħajja tagħna, li hija impenn u sakrifiċċju. Ħafna jgħidulek, fl-antik kienu jibqgħu ma' xulxejn, nitkellem fuq iż-żwieġ naw issa. Fl-antik kienu jibqgħu ma' xulxejn għax ma kellhomx mod ieħor mhux veru, kienu jafu jħobbu aktar minna. Għax kienu jafu li l-imħabba tfisser sakrifiċċju. Ma teżistix imħabba mingħajr sakrifiċċju, kieku ma talax fuq is-salib Ġesu. Ma teżistix imħabba mingħajr sakrifiċċju. Jekk ma nafux li l-imħabba hija sakrifiċċju għadna ma fimna xejn. L-imħabba tad-dinja tista' tkun vendikattiva. Sikwit nisemgħu wieħed qatel it-tfajla tiegħu għax ma tix toħroġ iktar miegħu, marra qatilha. Dik mhix imħabba, dik egoiżmu. Ma nistax nieħdok jiena u noqtlok. L-imħabba tista' tkun velenu
ma tkunx imħabba vera. Tista' tagħmilek ħajtek velenu. L-imħabba tista' tkun possessiva. Inħobbok jekk toqgħod u tagħmel dak li ngħidlek jien. Isni għandi biex ma rridx ngħid, imma isni għandi pupa tal-Barbie din minnaħa tar-raġel u tal-mara, rridek hekk, jien hekk inħobbok kif ngħidlek jien tittoqgħod, dik mhix imħabba ta'. Għax l-imħabba tħalli fil-libertà, Alla ħares Alla jagħmel hekk magħna. Kieku Alla għal kull nuplija nagħmlu jibgħatilna kastik jew xi sajjetta kieku ma ħadd minna ġal-Knies jibda minni. Kieku ilna maħruqin. Imma Alla jħobbok kif int, mhux kif suppost tkun. Alla li jħobbni bid-difetti tiegħi. Rajnija fl-ewwel lezzjoni llum. Pietru qallu minn hemm għallu jien bniedem bħalek. Ġesu għażel 12 l-apostlu kollha kienu midinbin, kollha abbandonawh. X'kellhom speċjali dawn? Kienu jafu jħobbu. Kienu jafu jissakrifikaw ħajjithom għal ħaddieħor. Din tapplika anke fiż-żwieġ. Fil-ħajja tas-saċerdot. X'jiswili li nkun saċerdot imbagħad immur ngħid kontra l-isqof tiegħi, jew kontra qassis ieħor, jew kontra oħti. X'jiswili? X'saċerdot jiena? X'imħabba jdejk? X'jiswili jekk jiena miġġieled moħħti fuq il-wirt? Omri ma nkellemx il-ħuti fuq il-wirt. X'imħabba jdejk? Tgħidli faqder diffiċli, iwa diffiċli. Anke għal Ġesu kien diffiċli li jissallab. Kemm kien diffiċli aktar meta jaf li insa tittradeħ u jieħ nittradeħ għal omri sal-aħħar minuta tal-mewt nibqa' nidneb, imma xorta ħabbni. U dan li għalinna fil-ġimgħa l-oħra fid-Dilja, jekk jiena ma jgħaddix dan id-dem tal-imħabba fil-fera, għax huwa dem, għax tbaqgħet biex tħobb. L-uliet tagħna fil-familja ma jridux rigali ta'. L-uliet tagħna taf x'iridu fil-familja, m'għandna bżonn affarijiet materjali ta'. Iridu nindirkawlhom il-ħin. Li xin jgħidu ma' pa, mhux nibqgħu għaddejjin nilagħbu bil-mobile jew impaxxu fuq it-telefon, nieqaf u ntihom l-attenzjoni. Dan li jridu l-uliet tagħna. U dan li għandna nieqes fis-soċjetà, ħadd m'għandu ħin għal ħadd. Mbagħad jiġru s-suwiċidji. Immaġinaw jien saċerdot jiġi xi ħadd jgħidli fader ħanqer, isma' ħin mhux issa ta' m'għandix ċans. Jista' jkun nagħmilha Alla ħares qatt, imma x'saċerdot jiena? X'missier jien, jiena, jekk m'għandix ħin għal ommi u missieri li huma anzjani, jekk m'għandix ħin għal uliedi, għax tant jimmedi biex forsi naqla l-flus, biex forsi nagħmel xogħol fuq xogħol. Għax naħseb illi billi li t-tifel intaħ flet jew nixtielu dajs jew nixtielu karozza nagħmlu ferħan. Darba t-tifel tiegħek ikun 2 sentejn, darba jkun 4 snin, darba jkun 6 snin. Once li jgħaddi dak iż-żmien ma tarġax iġġibu. Jien missieri ma kienx sinjur laqas kont il-bank ma kellu, ilu mejjed ta' mhux ħanistħinejt. Ixi missier laqas id-dar fejn konna noqogħdu ma kien tiegħu. Imma il-ġurnata tal-ħadd kien naqgħa magħna kull jum u fl-għaxija kienu kun id-dar u nitqu dak li tibqa' tiftakar. Jien kieku missier ħallili 200,000 fil-bank m'iniex daqshekk ferħan. Jien niftakar illum li ilu mejjed kważi 30 sena il-ħin li għadda magħna dak jibqa' f'moħħok. Dak jibqa' f'qalbek, dak u l-ferħ li jibqa' dejjem li jgħidilna Ġesu. Għalhekk għandna bżonn il-kmandament. Il-kmandamenti hemmhekk mhumiex qegħdin pista. Imma kien ħobb għax il-kmandamenti qegħdin hemm kollha huma kmandamenti tal-imħabba, 3 lejn Alla u l-oħrajn lejn il-proxmu. Kemm wiblaħ in-nies ħarsu hemm barra, kemm wiblaħ in-nisrani. Ma jibqax iħobb kif qalilna Ġesu. Kemm wiblaħ in-nisranik ma jibqax iħobb kif qalilna Ġesu. Kemm ma ġlied fuq il-wirt jaħasra. Omri kollu miġġieled maħija jew moħħti. Ġifieri tlift il-biberija ta' oħti għal daqshekk flus. Ġifieri il-valur mhux ir-relazzjoni mal-familjari tiegħi imma l-flus. Nafx,
Jiena din araw intom x'ħatiħu miegħek wara. Kif ħatkun fuq il-sodda tal-mewt? X'int tiftakar li għandek elu fil-bank u ma għamilt omruk miġġielet ma' oħtok jew ma' missierek. Għax dawn l-affarijiet din hi l-vera mħabba ta' dan li qed jgħidilna Ġesu. Il-Vanġelu tal-lum huwa ċar. Il-ferħ tagħkom jibqa' jekk tħobbu kif ħabbejtkom jien. Ġesu taf u l-aħħar punt li rid ngħid. Ara x'qalilhom Ġesu taf. Ġesu ma qalinniex ħobbu bħalma ħabbejtkom jien, ħobbu lili bħalma ħabbejtkom jien. X'qalilna? Ħobbu lil xulxejn bħalma ħabbejtkom jien. Mhux egoist Ġesu ma qalx ħobbu lili bħalma ħabbejtkom jien. Ħobbu lil xulxejn. Il-ferħ tagħkom jibqa'. Jiena nirringrazzja l-Alla mhux biex nitkellem fuq da, norqod ħafna billej. Għax laqat ġilet maħutej fuq wirt, laqat ġilet maħat fuq il-flus u dak li utaħti ordej, mhux biex niftaħar da, imma mekk il-paċi, mekk il-ferħ. Issa kieku għandi forsi ma nafx kemm proprjetà. U xin impoġġi rasu fuq l-imħabba naf l-israq dejk, ma kienx tiegħi dejk, iġġilet moħti, miġġilet inni 20 sena miġġilet mal-familja. Kif jibqa' l-ferħ? Ma jibqax il-ferħ. Bat naraw li nfusna rrabjati għal xulxin. Meta Ġesu lilek u lili tagħna kollox. Tagħna kollox. Għalhekk nitolbu lill-Alla tal-lum. Kemm nixtieq, vera nixtieq li nifhmuha din il-ħaġa ta' għax il-ferħ tagħna jiddependi minn dan. Dini l-fidi mhux li tisma' l-qudiesa biss, imma li xi noħroġ għan barra jien anke bħala saċerdot ngħix din l-imħabba. Mhux dejjem ħajrnexxieli anke l-apostli żbaljaw. Imma jiena għandi l-ferħ f'qalbi għax nafla b'sinċerità nipprova ngħixha din il-ħaġa. Dak li importa quddiem Alla, mhux kemm jirnexxieli li jien nixtieq ngħixha din il-ħaġa u taraw kif il-ferħ tagħkom jibqa' l dejjem. Għax mettux jien dal-kliem ta' qalu Ġesu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa ħalli flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mlej wieħed Ġesu Kristu. Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuha għalina, bada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-telet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema qiegħed fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma midija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U Jeżis nitolbu lill-Alla missierna biex jibgħatilna d-don tal-Ispirtu Difensur ħalli jkabbarna fl-imħabba ta' Kristu u ta' xulxin u ngħidu flimkien billi ngħidu flimkien mulej ibgħat l-Ispirtu tiegħek. Tolbu għal-Papa, l-isfijiet u s-saċerdoti biex bħal Kristu jaqdu l-komunità tal-insara bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis li jaħdem fil-kelma u fis-sakramenti. Nitolbu. Tolbu għal-bnedmin li jfittxu l-verità biex l-Ispirtu jwassalhom għal-verità sħiħa dwar il-mulej Ġesu. Nitolbu. Tolbu għall-ommijiet sabiex fil-qadi tal-vokazzjoni tagħhom fil-familja jagħtu l-għajnuna l-uliedhom u dejjem iħarsu l-qudusija tal-ħajja sa mill-ewwel waqtijiet tagħha. Nitolbu. Tolbu għaż-żgħażagħ l-adolescenti tagħna
li teħiruhom biex jirċievu s-sakramenti tal-konfermazzjoni u tal-ewwel tqarbina ħalli jimtlew bil-qawwa tal-Ispiritu Santu nitolbu. U Alla inti fdejtna fi Kristu ibnek li miet għal dnubietna u ġie mqajjem għal ħajja bla tmiem. Wettaq fina l-qawwa tal-Ispiritu tal-verità biex nimtlew bil-ferħ li jiġi mill-faraġ tiegħu u nkunu lesti nagħtu tweġiba lil kull min jitlobna bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missi li jista' kollox. Jitla' quddiemek mulejjiet talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nofrulek biex issa li jogħġbok tnaddafna miħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sakramenti tal-ħnina tiegħek bi Kristu Siedna. Mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l fuq, nizzuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew, mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fejn ġie sakrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sakrifiċċju veru tas-salib temm is-sakrifiċċji kollha ta' qabel waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid mxerret ma' kull imkien fid-dinja li bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiżġulek idnu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek u jgħidu għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċitu s-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasalna fil-ogħla tas-smewiet, imbierek nġej f'isem il-mulej, wasalna fil-ogħla tas-smewiet. Għaddejs tas-sewit mulej, inti lajn ta' Quddusija, għaddes dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħaj il-kalċi, reġerat il-ħajr, taħli d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex jorbu minnu l-koll,
x'dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Siedna Ġesu Kristu nofrulek mulejji l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li niddu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari li nitolbu għar-Ruħ Lorenza u Filomena Bonello. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ġesu li tant ħabna lilna li bagħat il-libnu biex aħna kun nistgħu nsalvaw. Ġesu jgħidilna ħobbu lil xulxejn bħalma ħabbejtkom jien. Hekk anke f'din it-talba tal-missierna nitolbu lill-missier tagħna jaħfrilna dnubieta bħalma naħfru lil min ħati għalina. Għalhekk bil-qalb jew ngħidu t-talba li għallimna Ġesu. Elisna nitolbuk milej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw
Elena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom islim, natikom islim tiegħek la tħarisx lejn tijietna, żdar se il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrit fija, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lina li se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla, tnejn nubiet tad-dinja. Ħaruf talla, tnejn nubiet tad-dinja. Ħaruf talla, tnejn nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lina se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu ħasna.
Ġesu li qiegħed fil-qalb tagħna, rridu li l-ferħ tagħna jibqa'. Għax il-ferħ tagħna rrid ikun mibni fuq l-imħabba tiegħek. Għatina dan il-ferħ li ma jispiċċa qatt. Għatina l-grazzja li verament nitgħallmu nħobbu kif ħabbejtna int. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar nitolbuk fina l-frott tal-misteru tal-Eid u imla li ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum. Għanna xi avviż wieħed ta' inħeġġu lil kull minnu b'saħħtu biex nhar il-ħamis 5 ta' Mejju mmorru nagħtu d-demm li hawn tant bżonnu bejn it-8 u s-sieta u nofsinhar fil-Berġa tax-Xewkija. Dejjem ħudu l-karta tal-identità. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba.